Il-karba ta' Malta kollha. Dan kien il-klim li s-sindku Joanna De Bono Grek użat biex tiddeskrivi triq il-Bontadini ġewwa Birkirkara. Din il-karba nstemet wara li beda x-xogħol infrastrutturali fuq din it-triq iktar kmieni dan ix-xahar. Dan kien proġett partikolarment diffiċli għal kunsill ta' Birkirkara e kif l-ispiża tal-proġett kienet tammonta d-doppju tal-baġġett annwali li l-istess kunsill għandu allokat għal proġetti ta' dan it-tip. Huwa grazzi għal Transport Malta li se jsir ix-xogħol fuq din it-triq wara 30 sena stennija. Bispiża totali ta' 2 miljuni il-proġett ħajkun maqsum fi 3 fażijiet. Ix-xogħol fuq l-ewwel fażi tal-proġett diġà nbeda u qed ikun immirat li jitlesta f'Settembru. Tintendi di triq hija twila ħafna qed tinqasam fażijiet kif qed tara Pontadini u Pipa Kastanja hija l-ewwel fażi tat-triq. Allura din qabel l-iskola titlitax kif qed tara hawnhekk hawn skola, jiġifieri dina imweda li sa qabel ma tiftaħ l-iskola tkun irranġata. Din hi waħda mid-diversi toroq li tisiru bħalissa. Fi ftit jiem se jissokta xogħol ukoll fi triq il-kunvent f'Ħażabbar fejn qed terġa' tinbena mill-ġdid. Xogħol importanti li se jiffaċilita l-aċċess għaċ-ċentru ta' Ħażabbar għax-Xajra u għall-Witilgħin. It-triq se tingħalaq għat-traffiku sabiex ix-xogħol jitkompla minn nhar it-tnejn 21 ta' Wissu għaxijiem. Transport Malta wkoll organizzat shuttle service għal dawk li jużaw it-trasport pubbliku hekk kif xi rotot li waslu lejn ix-Xajra u Witilgħin se jkunu affettwati.